Il-Malti huwa l-sin nazzjonali tal-Gżejjer Maltin u għalhekk jitħaddem fl-ogħla istituzzjonijiet marbuta ma' tmexxija ta' pajjiżna. F'din ir-rokna, it-tim tagħna jitkixxef dwar l-istatus u s-siewi tal-Malti fi ħdan il-Parlament. Meta saret l-ewwel Kostituzzjoni, meta twaqqaf biex ngħidulek il-Parlament, aħna l-Assembleja Leġislattiva tan-1921, ovvjament ma kienx uffiċjali l-lingwa Maltija u laqas ġiet mogħtija is-saħħa illi tkun waħda minn dawk uffiċjali, tantu hekk illi l-Kostituzzjoni titkellem fuq lingwa Ingliża u lingwa Taljana. Anzi, meta saret il-Kostituzzjoni tal-1920 u allura wara l-irvel tas-7 Ġunju, ovvjament Lord Plummer li kien allura inkarigat dakinhar mill-twaqif u mill-promulgazzjoni tal-Kostituzzjoni, anzi qal illi m'hemmx għalfejn nagħtu importanza l-lingwa Maltija għaliex aħjar nkomplu b'komdità nitkellmu anke fl-istituzzjoni tal-Parlament u s-Senat bil-lingwa Ingliża u Taljana. Imma din ġabet rabja kbira. Ġabet rabja kbira li wieħed mill-eletti ċertu Robert Hamilton li kien ġej allura min-naħa tal-klassi tal-ħaddiema u kien wieħed minn dawk li kienu qrib max-xirka tal-imdawrin ta' Manuel Dimek, da fil-1922 iddeċieda jitkellem bil-Malti fil-Parlament. U għamel minn kollox biex ressaq mozzjoni biex il-lingwa Maltija tkun ukoll rikonoxxuta maż-żewġ lingwi l-oħra. Il-mozzjoni ma għaddietx. Però rrid ngħid illi bagħad fit-tletinijiet allura kien hemm dik li jgħidula letter patent, ġifieri mhux qisha għandha saħħa ta' liġi li saret fil-1934 fejn ġie ddikjarat il-lingwa Ingliża, il-lingwa Maltija u l-lingwa Taljana huma t-tliet lingwi li b'xi mod wieħed jista' juża f'ċertu fora lokali, pereżempju fil-qorti il-lingwa Maltija. Imma mbagħad kien hemm ukoll li inti tista' tuża l-lingwa Ingliża u Taljana anke fiċ-ċivil, il-lingwa Maltija u l-lingwa Ingliża fiċ-ċivil, eċċetera. Issa ġara, ovvjament, kif jaf kulħadd fl-1957, allura kien hemm il-Partit Laburista fil-Gvern kien irid jaqta' minn mal-Ingliżi u beda it-twemmin biex ngħidu hekk ta' dakinhar illi jagħmlu jew integration jew indipendenza. Kien hemm żwiedar bejn l-Oppożizzjoni u l-Gvern fejn allura meta ġiet sospiża l-Kostituzzjoni, l-Oppożizzjoni dak iż-żmien komposta mill-Partit Nazzjonalista ma aċċettax li tifforma gvern u morna għal gvern kolonjali illi allura kien hemm il-Blood Constitution li kienet il-Kostituzzjoni ta' qabel l-indipendenza fejn però għall-ewwel darba ġie rikonoxxut illi l-lingwa Maltija hija lingwa uffiċjali mal-lingwa Ingliża. U badda ovvjament ġie aktar salvagwardjat kemm bil-Kostituzzjoni tal-Indipendenza tal-1964 u ċertament tal-Kostituzzjoni Repubblikana tal-1974. Bejn l-74 u llum, ġifieri mir-Repubblika tal-lum, kien hemm ħafna liġijiet interessanti. Fosthom għandek il-liġi tal-interpretazzjoni li saret fl-1975 fejn allura għandek is-saħħa tal-lingwa Maltija bħala importanza fuq dik il-lingwa Ingliża għalkemm il-liġijiet jiġu pubblikati kemm bil-lingwa Ingliża u bil-lingwa Maltija, però mbagħad il-Kostituzzjoni kif ġiet emendata għamilt ċara illi meta jkun hemm problema bejn il-lingwa Maltija u l-lingwa Ingliża tipprevali dik tal-lingwa Maltija. B'dak li huwa Parlament, il-liġijiet kollha jiġu ppubblikaw b'żewġ lingwi, bil-Malti u bl-Ingliż. Però il-lingwa Maltija tipprevali kemm fid-diskussjoni fil-Parlament, fil-plenarja u fil-komitati kollha u anke meta fil-bidu tal-Parlament meta tinqara l-aġenda, issir l-aġenda u l-minuti tal-Parlament dawk skont l-standing orders li qiegħda ċara fil-standing order tal-171 illi għandhom ikunu bil-lingwa Maltija. Ġifieri dan huwa kollu stabbilit. Ovvjament interessanti hija żvilupp li sar fl-2003
meta kien hemm il-ftuħ tal-10 leġislatura, dak iż-żmien il-President tar-Repubblika fl-indirizz tiegħu meta jiffetaħ il-Parlament bħalma sa dis-sena, kien u qal u għamela b'mod b'saħħtu li wieħed għandu jara li l-ewwel liġi u waħda minn l-ewwel liġijiet li tgħaddi hija dwar l-insiem Malti. Fil-fatt il-liġi dwar l-insiem Malti għaddet fl-2004. Min jagħmel intervent fil-Parlament irid jitkellem bil-Malti. Domandi parlamentari isiru bil-Malti. Ovvjament tista' tagħmel referenza għal-lingwa Ingliża meta qed tagħmel referenza għal pubblikazzjoni pereżempju. Imma ovvjament trid tispjega wkoll dak li qed tgħid bil-lingwa Maltija. Irrid ngħid li anke bħala staff fuq l-enfasi tal-lingwa Maltija u kull min jagħmel kors kif il-fatt tagħmel f'livell terzjarju, eċċetera, il-Parlament bħala istituzzjoni awtonoma iħallas u jiffinanzja dak il-kors li dak l-individwu li qed jaħdem fil-Parlament Malti biex dejjem intejbu l-operat tal-lingwa Maltija. Dwar l-istaff anke jsiru korsijiet interni li saru fil-Parlament biex dejjem nabdejtjaw anke il-mod kif titkellem Malti tajjeb kemm dak li grammatika u kemm dak li huwa kitba. Min minna ġili rifes fi ground tal-futbol, jafsew li l-lingwa spiss titħaddem b'mod kreattiv ħafna, xprunata mill-enerġija tas-supporters u mill-kompetittività ta' bejniethom. F'din ir-rokna nlaqgħukom ma' Nicole Manjon, riċerkatriċi żagħżugħa li qed tanalizza l-użu kreattiv tal-lingwa fil-futbol. Jiena minn dejjem kont imur nissapporta l-futbol Malti mal-familja tiegħi. Dejjem issorprendin il-fatt kif dawn in-nies li ġejjin minn diversi klassijiet soċjali ma m'għandhomx għarfien lingwistiku u xorta kienu jużaw il-lingwa sabiex jitrażmettu s-sapport tagħhom u b'mod artistiku jgħaddu dan is-sapport lill-kumplament. F'dan l-istudju jiena analizzajt il-lingwaġġ ta' dawn il-partitarji ta' Hibernians FC u Valletta FC. Ħadd diversi oqsma fosthom x'jikbu fuq il-prodotti għall-beħ, x'jikbu fuq il-midja soċjali u l-iktar li ffukajt kienu fuq il-kanzunetti u x'jiġri waqt id-90 minuta logħba. Innotajt li jużaw l-iktar il-Malti iżda f'xi ċirkustanzi jużaw ukoll l-Ingliż. L-Ingliż jużawh għal iktar formalità u serjetà filwaqt li l-Malti jużawh meta jridu jgħaddu messaġġ b'mod iktar spontanju. L-importanti għalihom dawn is-supporters hija s-sonorità, ġifieri li ismigħ. Għalihom dawn il-kanzunetti ma jinqrawx, iżda jingħadu, u allura dejjem iffukaw fuq ir-rima, irrelevanti t-tul tal-vers u affarijiet oħrajn. Karatteristiċi l-iktar importanti għalihom huwa li ifaħru lill-klabb tagħhom u mbagħad ukoll imaqdru lit-timijiet oħra. Dwar l-ewwel kategorija huma jużaw l-element ta' kollettività, jgħidu li huma familja waħda, kemm huma b'saħħithom, u anke imorru lura l-passat u jaraw is-suċċessi li kisbu. Mill-banda l-oħra ikun hemm l-antagoniżmu lejn ir-rivali u dawn ħafna mid-drabi jitwettqu metafori umoristiċi, il-belt lil Furjaniżi eżempju jgħidulhom il-ħodor tal-moffa, ġifieri jaqbdu l-moffa li hija xi ħaġa diskustanti u jaqbdu l-kulur tal-moffa u jaqabluh mal-kulur ta' dan il-klabb, ma' dan il-klabb Furjaniż. Fil-fatt ngħidulhom li huma qed jużaw metafora ta' tmiem u skadenza. Fil-fatt li l-Pawlisti jgħidulhom Addolorata FC u għalhekk hemmhekk qed jagħmlu użhom it-topoferija, ġifieri li jaqbdu post minn lokalità, dan il-każ iċ-ċimiterju, u għalihom iċ-ċimiterju qiegħed jirrappreżenta lil raħal ġdid kollu. Barra minn hekk imbagħad hemm metafori li għandhom x'jaqsmu mal-ġisem uman li joffendu wkoll bħal pereżempju jgħidulhom ħadu l-banana. U barra minn hekk ukoll tintuża l-om ħafna mid-drabi. Meta rriċerkajt u bdejt nara xi studji saru barra minn Malta, innotajt li l-om li meta wieħed jgħajjar bl-om iweġġa l-iktar għaliex l-om tilet u allura wieħed qiegħed jinsulenta il-post minn fejn ġie l-bniedem. Barra minn hekk l-om naraw ġbija tal-familja li jkollha raġel wieħed, familja waħda u fil-fatt li l-beltin jgħajruhom li ommhom hija prostituta
fis-sens qed imorru lura l-passat fejn meta kien hemm l-Ingliżi hawn Malta u it-triq ta' strada stretta ovvjament kienu jitlu l-Baħrin u kien hemm il-prostituzzjoni. Fil-fatt il-Pawlisti ħafna mid-drabi jgħidu lil beltin imlaqtin. Fil-futbol jgħidu xemxu xi tabartu kesħa dejjem hawn, ġifieri messaġġ li jenfasizza li dawn is-supporters għandhom impenn totali lejn il-klabb tagħhom u l-antitesi fl-ewwel vers qiegħda tkompli tixhed dan. Taqbila li hija magħrufa l-iktar mal-klabb Pawlisti hija dik abjad u iswed il-kulur, ma nixħdu qatt sakemm immut, jintwelid biex ngħix għalih, dejjem lest niddefendih, dan Pawlistu gburi bih, żgur li ma nistħix nurih. Raħal ġdid raħal twelidi, għal-bittik sakemm it-tieni, storja kbira b'interess dejjem ksibna s-suċċess. Ma nibżgħux mill-ebda tim u nuri ksibna matul is-snin, aħna dejjem qegħdin hawn biex lilkom nissapportjaw. Ejjew ħa niċċelebraw u b'vuċi waħda jinkantaw. Bil-kidba u l-qari niskorja huwa programm ieħor tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu li jfittex li jqarreb tfal sportivi lejn il-qari bħalma naraw f'din ir-rokna. Dal-proġett huwa immirat għal tfal li qegħdin fir-raba' u fil-5 sena tal-iskola primarja u qegħdin noffru l-programm ukoll għal studenti tal-iskola medja. Meta noħorġu ċ-ċirkolari insaqsu lill-iskejjer li ma lingwa jippreferux l-Ingliż jew l-Malti. Dan l-aħħar qed ninnotaw li l-iskejjer qegħdin jażlu aktar il-lingwa Maltija. Mbagħad l-iskejjer identifikaw il-lingwa, aħna nippreparaw ir-riżorsi min-naħa tagħna u bekk il-programm jibda b'dik il-lingwa partikolari. Is-sessjoni tkun twila madwar siegħa u nofs, ikun 3 kwarti fi-dressing room jew fil-librerija u 3 kwarti l-oħra fil-ground. Fis-sessjoni tal-litterizmu naqraw flimkien, nitkellmu dwar il-kodba, l-istudenti jaqsmu l-opinjonijiet tagħhom dwar l-istejjer, u mbagħad fil-ground flimkien mal-coach ikollhom ftit eżerċizzji relatati mal-futbol u naturalment partita qasira. L-għan tal-programm huwa li permezz tal-futbol irresqu tfal iktar viċin tal-ktieb. Ovvjament naraw li kien hawn nuqqas bħala kodba tal-futbol bil-Malti u bekk għamilna anke riżorsi. U huwa programm li aħna ngħid għalija jien ukoll li jiena pionier ta' dal-programm meta kont żgħir kont inħobb naqra, però ma kontx insib kodba tal-gosti tiegħi. U bis-saħħa ta' dal-programm naħseb irqatt ukoll dak li xtaqt jien meta kont żgħir u ħafna tfal naraw l-entużjażmu tagħhom dak li nagħmlu li bis-saħħa tal-futbol ukoll jersqu tant viċin tal-ktieb. Bil-qara u l-kidba jiskorja tfal isibuh programm interessanti ħafna. Għal fatt li nagħmlu l-ewwel sija fejn ikun qegħdin fid-dressing room fejn hemmhekk nibdu naraw u nitħarġu wkoll fuq ċertu affarijiet fejn nikdbu naqraw bis-saħħa tal-futbol u affarijiet anke oħra sportivi relatati. Huwa programm holistiku fejn anke nidħlu wkoll fuq nutritionist, programm li tista' tgħid jolqot ħafna aspetti. U mbagħad hemm il-parti fejn noħorġu barra li jkunu qed jistennuha ħafna li flimkien rridu ngħidu li fid-dressing room ġaj jkunu libsin uniformi biex ikunu iktar f'ambjent ta' futbol bil-kit ġifieri tal-futbol u mbagħad immorru nitħarġu dik il-logħba li tant iħobbu wkoll b'xi ftit taħriġ qabel u dejjem nispiċċaw partita li jkunu qed jistennuha mill-ħin għal ieħor. Iva, naraw progress tajjeb ħafna, nagħmlu l-assessjar fil-bidu qabel ma jibda l-programm, jiġifieri u wara li jispiċċa l-programm nerġgħu nagħmlu dak l-istess assessjar. U s'issa milli qed naraw kien hemm persentaġġ qawwi ħafna ġifieri madwar 80%, 90% ta' tfal itejbu l-livell ta' qari tagħhom. U dak huwa sinjal tajjeb ħafna anke għalina.
tibqa mwaħħal miegħek għalla volja li tidoq li żveljarin. F'din ir-rokna nlaqgħukom ma' Miguel Vella, magħruf ukoll bħala 1905. Miguel huwa mużiċist żagħżugħ li riċentament beda joffrilna xogħlijiet b'ritmi u b'melodiji friski u b'użu kreattiv tal-sinna. Tagħmilli li iktar diffiċli għax taf li jien ma rridx nitlaqlem. Fil-ħajja ta' kuljum tisma' n-nies jitkellmu jew ikollok xi ħsibijiet jew tibda tħoss xi ħaġa ġo fik li tinspirak in a way. So li nagħmel pereżempju naf nisma' n-nies jitkellmu jgħidu xi ħaġa interessanti, xi kelma li tolqotti u nibqa' niftakarha. Jew kellha jkun hemm xi ħadd jgħid xi ħaġa li fiha ċertu livell ta' jerf pereżempju. U nibqa' niftakarha li ngħid ara din nista' nużagħha. You know, tipo niktibha. U mbagħad wara li ngħaddi tru dak il-proċess. Mela jiena il-mużika tiegħi jiena inkanta u nikteb il-lirika sewwa. Issa jien biss ma nipproduċix sewwa. Jiena nuża l-internet biex insib il-mużika tiegħi online sewwa, nidħol fuq YouTube. Nibda nisma' daw il-producers li jkunu online u mbagħad nsib xi beat li jogħġobni, inniżlu, nibda nikteb fuqu u mbagħad il-beat nikrieħ sewwa. Ovvjament mbagħad jiena niftaħ dak li nkun ktibt, tipo dik li jiena ngħidilha il-hook, ikolli żewġ versi hekk. U nużalilhom insomma, u nibda nikteb id-diska bil-mod il-mod b'dak li qed nisma'. U ovvjament anke dak li nħoss jiena wara kollox. Sodda fl-isħana ta' ġismek, ġenna ma' ġembek, ġenna ma' ġembek, fil-ħodu fis-sodda. Il-lingwa Maltija hija il-lingwa l-iktar naturali għalija, tipo jiena Malti, nitkellem il-Malti, mindu kont żgħir kont nitkellem il-Malti, u bdejt niġi exposed għat-Taljan u l-Ingliż insomma. Meta titkellem il-Malti u tikteb bil-Malti u tkanta bil-Malti, hemm ċertu saħħa fil-lingwa. Hemm ċertu saħħa li hija sabiħa. Il-ħoss kif jinstema' u hekk il-ħsejjes tal-kliem huma sbieħ. Tala ħajti ma' qalbi nġorrok, meta ngħid inħobbok, irrid inżommok, meta ngħid inħobbok, irrid inżommok. Il-kitba nipprova nżomma vera bażika, tipo nuża l-lingwa li jużaw in-nies. Tipo bħalma għatlek qabel, in-nies meta jkunu qegħdin jitkellmu bejniethom, tipo jużaw iċ-ċertu lingwa tagħhom sewwa u jibdew jitkellmu b'ċertu intimità ma' xulxin sewwa. Jiena meta qed nikteb il-lirika qed nuża dik il-lingwa tiegħi Maltija sewwa, imma fl-istess ħin hija sempliċi li ħatolqot in-nies. Dik il-lenti bnedmin intelligenti fil-kopor tal-kosmos bil-limitu tal-ħin. Aħna ċerti ta' kollu evidenti, vibrazzjoni li tħossok qed ittin. Il-motivazzjoni nġiba minn dak li jiena nħoss, tipo bħala bniedem dak li nħoss jiena. Tipo ma nafx nies oħrajn, imma l-affarijiet li nħoss jiena insiba xi ħaġa sabiħa li nesprimija bil-lirika, bid-diski u bil-kant, bil-arti kreattiva. Parti good life, tgħix fil-preżent, ħalli tgħix ir-realtà, tgħix l-enerġija, ħalli tinsa l-badija, ħares lejn l-istil hemm kull possibilità, u stilla tibdilija b'mod żgħar tal-pożittività. Min barra l-poeżija, Fra Ġoele huwa magħruf ukoll għall-kitba ta' djarji b'xeħta ta' memoirs. It-tim tagħna ltaqa' ma' Ġoele li kellimna dwar iż-żewġ volumi li ħareġ sissa. Tħabbat, xtaqtek u n-nar għandu isem. Fid-djarju Tħabbat xtaqtek fil-bidu hemm laqa, anzi mhux fil-bidu huwa fit-tmiem, imma bdejt nikteb insemmi lill-persuna li ħallit li nota fis-serratura tal-bib.
U hemmhekk talbitni niftaħ il-bibien tal-eremitaġġ pratikament. Ma stajtx niftaħhom għalija għax kienet telqet mingħajr ma ħabtet il-bib, u allura ddeċidejt li nikteb djarju. Tħabbaġ taqtek huwa ktieb miktub mill-eremitaġġ fejn kont ngħix fuq il-muntanja, u ktieb li jirrakkonta biex ngħidu hekk il-ġlieda tiegħi mal-misteru ta' Alla, fid-dlam li nsibruħu fih, fis-skiet li nsibruħu fih, fl-elementi tal-kesħa, pereżempju, meta hemm il-borra, fl-għaġġ tiegħi għas-sens tal-ħajja, fid-dlam li nġarrab jiena stess, u daw l-elementi kollha jagħmlu dan il-ktieb. U l-ktieb minnu nnifsu huwa mistoqsija, huwa tiftixa, però huwa wkoll sejba. Huwa sejba tas-sens tal-imħabba li timla il-qalb. Ir-revelazzjoni fl-aħħar tal-ktieb tħabbaġ taqtek minn din il-persuna li jiena ma nafx u li ltaqat miegħi tatni biex ngħidu hekk xaq dawl fuq misteru li jiena kont qed nipprova ngħix, imma ma kontx naf li seta' jidher fil-ħarsa tal-għajnejn. Il-ktieb ieħor in-nar għandu isem jibda mix-xewqa li dik il-persuna, li dik il-mara li ltqajt magħha fl-aħħar tal-ktieb tħabbaġ taqtek ħallitli. Hi qaltli fi kliem sempliċi, qed imma ħajtek kif kienet, kif wasalt sa hawn. U fin-nar għandu isem jiena ħadd dik il-mistoqsija li baqgħet titturmentani biex ngħidilha, u ktibt x'seħħ f'ħajti mill-ewwel snin tiegħi sa dak il-mument li kelli biex ngħidu hekk ir-rivelazzjoni li tat sens lil ħajti. Fil-fatt huwa diffiċli biex nirrakkonta esperjenza intima jekk inkun jien li qed niddeċiedi li nikteb. Iva, fil-fatt ma nagħmilix. Imma jekk is-sejħa għall-kidba minn ġewwa kif inħossha jien taħkimni, u mbagħad ma tibqax diffiċli għax tkaxkarni magħha. Fi ftit kliem mhux jiena niġri ħannara x'ħanikteb, imma meta l-kidba tiġri warajja u taħkimni. Din hija xi ħaġa li l-istess tħallini konfuż, għax sakemm għadni konxju biex ngħidu hekk li se nikteb xi ħaġa, allura naf li ma rridx nikteb ma niktibx. Biss meta lil ma jfur dak jaħkimni u nikteb. U f'dak il-mument ma noqgħodx ngħid jekk hux diffiċli jew faċli, għax l-affarijiet jidhru ċari għalija, ċari f'moħħi, ċari fl-emozzjoni tiegħi, ċari fil-ħoss, u joħorġu fuq il-karta. Wara dilluvju, l-għalqa ta' qudiemna dejjem issir għadira waħda kbira. Lejn dik l-għadira meta kont iżgħar, kont niċċassa fit-tul. Jekk mhux mitriq, kollha tajn minn wara l-ħġieġ tal-kamra tas-sodda tagħhom. Noħroġ fix-xita ma kinux iħalluni. Jien kont inkun nixtieq, imma ma' kull tentattiv u kien jirrabja u hi tibda twerżaq. Kien joġobni li x-xita xarrabni, twaħħalli xari ma' wiċċi u ħwejġi ma' ġismi. Lilhom dan ma kien joġobhom xejn. Dik l-għadira, meta x-xita kienet tieqaf, kienet issir mera tas-sema. Kienet toġobni aktar mis-sema nnifsu dik l-illużjoni. Kienet illużjoni li jien stajt inkisser b'tefa ta' ġebla. Is-sema ma nista' nilħqu qatt u li nwaddablu jiġi lura lejja. Imma l-għadira le. Dik stajt nilħaqha. L-għalqa għada se terġa' tkun għadira waħda. X'se nara fiha għadni ma nafx. Naf biss li l-illużjoni se terġa' tkun hemm.
għalija. Ma nafx kemm se jkolli ħeġġa nitfala l-ġebel u fis-sewwa kollu minn mebda ħtieġa ta' tfigħ. Frasi l-illużjonijiet ilhom imfarka. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.